Lejbin ta' Charlie Fino minn San Vincent de Paul kien tort ta' traskuraġni min-naħa tal-ħaddiema li jkunu xogħol bil-lejl fis-sala tiegħu, kif ukoll tort tal-uffiċjali tas-sigurtà li kienu qassa mal-grada ta' barra. Hekk ikonkluda l-eks imħallef Jeffrey Valencia li kien imqabbad biex imexxi l-inkjesta sabiex ikun determinat x'wassal biex l-anzjan ta' 83 sena josfor mir-residenza fit-28 ta' Ġunju u baqa' ma reġax der. L-inkjesta tajt li l-ħaddiema tax-xift ta' bil-lejl dakinhar li sparixxa Fino kienu mistoqsija dwaru hekk kif persuni oħra innutaw li l-anzjan ma kienx fis-sala tiegħu u ma qalu li kienu raw lil Fino fis-sala fis-6:15 ta' filgħodu. Madankollu filmati ta' CCTV u rew li r-raġel ħireġ mill-bib prinċipali li kien tħalla miftuħ. Ħadd mill-ħaddiema tas-sigurtà ma kienu preżenti biex iwaqfuh. Filmati oħra juru lil Fino miexi qrib supermarket prinċipali li hemm f'ħalluqa fit-3:17 minuta ta' filgħodu. Min barra n-nuqqas min-naħa ta' dawk li kienu responsabbli mis-sala li waqfu lir-raġel milli joħroġ f'nofs ta' lejl, l-eks imħallef qal li huma żvijaw lil min kien qed jinvestiga fl-ewwel mumenti tal-investigazzjoni meta qalu li fis-6:15 ta' filgħodu Fino kien għadu fir-residenza. Valencia jikkonkludi li dan seta' wassal biex Fino kompla jitbiet mill-faċilità hekk kif inħela aktar ħin. Wara l-għajbin ta' Fino fir-residenza ta' San Vincenzi iddaħħlu diversi miżuri ta' sigurtà stretta li ma niżlux tajjeb mal-anzjani kollha illi ħassewhom limitati milli jiċċaqalqu mill-kmamar tagħhom bi qraba jgħidu li issa marru f'estrem ieħor. Meta ddaħħlu dawn mill-miżuri, il-Ministru responsabbli Ġottjana Bela għalli dawn se jibqgħu fis-seħħ biss sakemm tkun konkluża l-inkjesta. Aħna ħajkolna post li u iktar safe, maħniex qed nitkellmu fuq sigurtà as-saġġ, għax San Vincenzo mhuwiex ħabs, aħna ma rridux ikun ħabs. Fis-stqarrija l-Ministru qal li l-inkjesta qed titlob fost l-oħrajn li jkun hemm skrutinju aħjar għall-impjegati prospettivi.